Naħseb li dan huwa pass importanti ħafna l qoddim għall-Akkademja għall-Korpi Dixxiplinati li tagħti t-taħriġ, il-korsijiet u t-tagħlim lil ħaddiema tal-Korpi Dixxiplinati. Għaliex minn issa l-qoddim dawk il-korsijiet li ser jagħmlu ħajkunu korsijiet aktar professjonali, korsijiet li huma aktar uniformi ma' xulxin, korsijiet li jistgħu jagħtu valur aħjar lil ħaddiem li qed jirċevihom. Għaliex l-aktar ħaġa importanti hija li dawn il-ħaddiema meta jmorru fuq il-post tax-xogħol tagħhom jagħmlu dak li ġew mħarġa li jkunu ġew mħarġa kif suppost. U allura issa dak it-taħriġ se jirċievu mhux biss ser ikun wieħed tajjeb, iżda anke dak iċ-ċertifikati li ser ikollhom f'idejhom. Għaliex imbagħad anke għadha pitada jekk wieħed ikun għadda l-25 sena f'korp dixxiplinatu jagħżel li jirtira, anke meta jmur fid-dinja tax-xogħol hemm barra f'pajjiżna ma' kumpaniji privati dak iċ-ċertifikat jgħod. Għaliex huwa ċertifikat akkreditat jingħata minn istituzzjoni edukattiva ta' livell akkreditata u allura ser jgħin anke dak il-persuna mhux biss fil-ħajja tiegħu tax-xogħol fil-korpi dixxiplinati li permess tiegħu ħajkun jista' jimxi l qudiem fil-korp fejn jaħdem, iżda anke fil-ħajja professjonali tiegħu kollha sakemm jirtira jkollha jrid jirċiev il-pensjoni. Il-korsijiet minn issa l-qoddim dejjem għaliex l-Akkademja għandha l-akkreditazzjoni minn issa l-qoddim. U allura minn issa l-qoddim dawk kollha li jagħmlu l-kors mal-Akkademja ħajkollhom dawn it-taħriġ li jkun akkreditat. Però irid wieħed irid iżomm f'moħħu li l-ħaddiema fil-korpi dixxiplinati għandhom continuous career development. Illi allura ma jtagħmilx inti kors l-ewwel ġurnata li tidħol u tibqa' hekk sal-25 sena tiegħek jekk forsi ħadd tirtira ma' 25 sena, iżda minn żmien għal żmien ikollok l-opportunità li segwi kors fl-Akkademja anke ma' entitajiet oħrajn li l-korpi dixxiplinati tagħna għandhom agreements magħhom li b'dan il-mod qed naraw li dawn il-ħaddiema dejjem ikunu preparati aħjar u li jkunu preparati aħjar għal kull eventwalità għaliex meta mbagħad ħajħorġu hemm barra fid-dinja tax-xogħol u ħajintalbu jagħtu servizz għal pajjiżhom nemmnu li jistgħu jagħtu servizz aħjar. Biex inżidu ma' dan ukoll il-ħaddiema kollha llum tal-korpi dixxiplinati għandhom ftehim kollettiv. Jiġifieri daw il-ħaddiema kollha nataw kundizzjonijiet ġodda, nataw aktar drittijiet u nataw ukoll pagi aħjar. Allura nemmnu li bħaddiem aktar kuntent fil-post tax-xogħol għax ikollu d-dinjità li tixraqlu flimkien ma' aktar taħriġ wieħed jista' jagħti aktar servizz aħjar lill pajjiż u għas-sigurtà tiegħu.